Is-sir l-għalijt fis-smawiet jitqad is-smek t-ġisar f-natak, ikul it-tritint kif is-sever b-fart. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Slim għalijk, Marija, il-grazzja l-umlija il-mulejmijak, imbirka jinti fost il-nissa, imbirka il-frotta ġuftijak ġessu. Allah, il-salvo għattiju.
e un apprezzato fatto. Alla rita Hanna fin missione di Ava. Mir Prayer Meeting Pt6.